Fi żmien li ġej se jkunu introdotti regolamenti ġodda dwar it-temping agencies, l-aġenziji li jġibu l-ħaddiema barranin jaħdmu f'pajjiżna. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta li spjegat id-diversi miżuri mill-baġit għas-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal lill-liġi li se tkun varata fil-ġimgħat li ġejjin se tara l-introduzzjoni ta' liċenzja biex tkun tista' ġġib il-ħaddiema barranin lejn pajjiżna. Dr. Ellul qal li biex inħarġ din il-liċenzja irid ikun hemm numru ta' rekwiżiti li wieħed jissodisfa u żied jgħid li l-għanda din il-liġi u li jinħoloq settur serju mingħajr ma jfixkel is-suq. Din il-liġi ħad tkun qed tassigura li f'pajjiżna jiġu ħaddiema ta' kwalità li jaħdmu f'setturi fejn vera ikun hemm bżonnhom. Min irid jopera f'dan is-settur irid jogħtieni liċenzja u biex togħtieni liċenzja trid tissodisfa numru ta' rekwiżiti. Ħanamlu settur professjonali li ħajaħdem f'qafas legali robust. Miżur oħra li ġiet elenkata waqt din il-konferenza ir-reviżjoni fil-Wage Regulation Orders biex jiġu indirizzati id-diskriminazzjonijiet li jeżistu f'dan is-settur. Is-Segretarju Parlamentari qal li lan wara dawn l-emendi jirriflettu d-dinja moderna tax-xogħol filwaqt li jindirizzaw anomaliji li ilhom sin jeżistu. Fakkar ukoll fil-ftehim storiku li ġie filmat ftit tal-ġimgħat ilu li wassal għal żieda fil-paga minima nazzjonali u li f'Marzu ta' din is-sena inħatret il-Low Wage Commission li ġabet flimkien l-imsieba soċjali u rappreżentanti tal-Gvern biex tipproponi kif kellha ssir din iż-żieda. Hawn intqal li x-xogħol ta' din il-Kummissjoni se jibqa' għaddej. Ellul ħabbar ukoll is-sena d-dieħla il-Gvern se jkun qed iwaqqaf aġenzija ġdida li se tiffoka biex ikompli jsaħħaħ il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Din l-aġenzija se tkun qed tiġbor l-informazzjoni dwar it-temi li qed jiġu diskussi fuq livell tal-Unjoni Ewropea. L-aġenzija se sservi wkoll ta' appoġġ għall-imsieba soċjali għas se tkun qed taħdem id fit mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCSD. Se tkun qed tiġbor fiha wkoll id-Dipartiment tal-Konsultazzjoni Pubblika li dejjem ħadem u ħadem tajjeb però l-għana ħari illi jkollna kollox miġbur taħt entità waħda li jkollha r-riżorsi neċessarji, li jkollha l-istrutturi neċessarji u kif ukoll tkun mamra bl-aqwa teknoloġija.